Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Roħ Giuseppa Giolina u Edmond Buġejja. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek bla tmiem ħares mulej il-Knisja tiegħek u billi l-bniedem jiġġarraf minn għajrek għatih dejjem il-għajnuna tiegħek biex jitbiet minn kull deni u jfittex is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisal tal-flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Isimgħu il-kelma tal-mulej intom prinċpijiet ta' Sodoma. Għatu widen għat-tagħlim ta' Alla tagħna intom nies ta' Gomorra. Inħasslu u tnatfu. Neħħu il-ħażen ta' għemielkom minn quddiem għajnejja. Ifqu mill-ħażen. Talmu għamlu it-tajjeb. Fittxu id-dritt. Sewwu l-inġustizzji. Iddefendu lil-tim. Aqbżu għall-armla. Ejjew mela nirraġunaw fl-imkien jgħid il-mulej. Imqar jekk dnubietkom ikunu ħomor bħall-iskarlat, isiru bojot bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħall-kremżi, isiru bojot bħas-suf. Jekk intom tridu u tobdu, intom tiklu l-ġid tal-art. Iżda jekk tgħidu le u twebsu raskom, ix-xabla tikolkom. Għax fomm il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sakrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt sieket, forsi ħsibt li jiena bħalek, issa se nċanfrek u dan kollu inqiegħed quddiemek min irod li sakrifiċċju ta' ratt il-ħajr dan isebbaħni lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxiepli tiegħu u qalilhom: fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Minha kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh, iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qatet kbar u tqal u jabbu fuq spallejn ħaddieħor waqt li huma stess anqas b'sebhom wieħed ma jrid iħarkuhom.
kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabbru l-filatteri u jtawlu l-ġmiemel tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzett u lin-nies issejħilhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mgħallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll l-aħwa. U ssejħu lil ħadd missierkom fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smewwiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. Il-min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Din kienet ir-risposta tagħna għal kelma ta' Alla dalgħodu permezz ta' dan il-vers meħud mis-Salm 49. Imma xi tfisser nimxi fis-sewwa quddiem Alla? Jurina l-Vanġelu tal-lum. Dak li tagħmlux għal għajnejn in-nies. Tħarix lejk innifsek, imma ħares żomm ħarstek fuq Alla. Kull ħaġa li tagħmel għamilha għal glorja ta' Alla. Għamilha bil-ħabba lejn Alla. U għalhekk hawnhekk f'dan l-Evanġelju, dan il-kapitlu 23 ta' Mattew, m'għandna xejn għajr rieku jerġa' jirrepeti dak li aħna anke sibna diġà u kien il-Vanġelu ta' kif bdejna ir-randan għaddejs. Dak li nsibu fil-kapitlu 5, meta titolbu, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa u itlob lil missierek li jara kollox fil-moħbi. Meta tagħti l-karità, toqgħodx iddoq it-trombi, tħallix li jidek il-lemenija tkun taf x'għamlet idek il-xellugija. Għax dak li inti tagħmel il-mulej jarah fil-moħbi. Meta ssum idlek xarek biex ħadd ma jittendi jkun jaf li inti qiegħed issum. Għax il-missier jara dak li hemm fil-moħbi. Il-missier eżies jara il-qalb tiegħi u l-qalb tiegħek. Aħna naraw dak li jub minn barra. Għalhekk ħafna drabi wkoll niskandalizzaw ruħna u niskandalizzaw lil xulxejn. Imma Alla jara dak li hemm fil-fond ta' qalbi. Ejjew nitolbu għalhekk il-mulej biex ikompli jmexxina f'din it-triq, it-triq tal-umiltà, it-triq tal-imħabba vera, it-triq li dak li nagħmel qed nagħmlu għax ħireġ minn qalbi u mhux biex naqla it-tifħir jew biex nidher aħjar minn ħadd ieħor. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Fiduċjusi fl-imħabba tal-missier, ejjew issa nresqulu it-talbiet tagħna u ngħidu flimkien mulej salva il-mifdijin tiegħek. Ngħidu mulej salva lill-mifdijin tiegħek. Għal komunitajiet insara biex iqisu bħala privileġġ id-don li jaqdu u li jgħinu lil foqra ta' żminijietna nitolbu. Għal dawk li huma akkużati, ikkundannati jew ittorturati f'pajjiżhom fejn id-drittijiet tal-bnedmin huma disprezzati nitolbu. Għalina l-koll biex nitalmu
infittxu l-aħħar post u l-qima tagħna u l-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna tkun tassew ħirġa mill-qalb nitolbu. Min dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej biex tagħti l-għajnuna tiegħek lil morda u lil dak kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, ilqa' dawn it-talbiet tagħna u jibqa' dejjem agħtina l-għajnuna tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek għalina u qaddisna b'dawn il-misteri biex nintnatfu mid-drawwiet il-ħżiena tagħna u niksbu id-doni tas-sema bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna midinbin inrażnu fina drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu hekk nixbħu lilek fil-qalb tajba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxirret għalikom wal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
الموت نجي تايت روحك بيدان واد جسمك انتي الأكل دباتيها هالرايحاني لتاجي وتريدلين باتومينك بيشمالا نيشوس إرباهين فرن أريدي وفتاقد بيبين هلسين روت لنا ليلنا منيكتا وورا الموت ليشين Nitolbuk mulej biex li kelli ħadna mill-mejda imqazza, iqawina ħalli ngħixu ħajja aktar tajba u jatina dejjem l-għajnuna tal-ħniena tiegħek bi Kristus Jedna. Indut li tava Marija l-Omna Marija, slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nixtieqek infakkarkom li għada wara il-qoddin il-qoddisa ikun hawn il-meditazzjoni oħra fuq il-kelma tal-Alla għal dan iż-żmien tar-Randan. Imbagħad ikun hawn oħra fil-għaxija wara il-qoddisa tas-6:30. Kulħadd jażel l-aħjar ħin għalih. Ma ninsewx ukoll biex inġibu l-ħwejjeġ u affarijiet għal karità. Qegħdin niġbru ħadejn dik il-qalb tal-karità, oġġetti tal-ikel, imbagħad għandna bżonn kutri kif ukoll ħrieqi għat-trabi. Poġġuhom ħdejn il-qalb tal-karità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
il-maqdesta fiħu, il-firxet id-dija, li tixet imħabetek, Omtana Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Beba Carmela, Aulelek Sevai, Sabish tiġi surnek, Jisbrejk li naraj. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Auntlab talit tenni, Ave Maria.